Nilqakom għal programm ieħor il-Politico. Lejla ġew l-istudio miegħi nilqa' lil Mirko Sant, nirringrazzjak tal-qajt l-istedina tagħna fejn flimkien ħan niddiskutaw naqra politika lokali u anke internazzjonali. Ma tgħidilna xi ħaġa fuq hekk fuq biex nibdew. L-ewwel nies grazzi Melkim, fi żmien l-elezzjoni speċjalment kont insegwi dan il-programm, interessanti ħafna, kellkom varjetà differenti ta' nies u dik dejjem napprezza medja onesta. Ifhimni biex nispjega ftit fuq innifsi. Jiena just żagħżugħ, nħossni the average teenager onestament għandi 22 sena. Bħalissa qiegħed fuq gap year, biħsibni nerġa' nidħol l-università s-sena d-dieħla. Iffissat fuq il-politika, toġobni ħafna l-politika, kemm internazzjonali kif ukoll domestika, forsi s-sitwazzjoni tal-lum hawn Malta ma tantx toġobni. Iżda xorta tal-ħin kollu moħħi jaħseb fuq x'jista' jsir jew x'jista' ma jsirx. Inħobb nistat ħafna, inħobb nisfida ħafna, forsi ma tantx hawn min juħobb pjaċir biha dik imma il-filosofija li nuża hija li llum il-ġurnata ma tistax tkun konformista għaliex jekk tkun konformista u jkun hawn is-silenzju fil-pajjiż mela nibqgħu fejn aħna u ma jiġux imbuttati affarijiet il qudiem biex verament il-pajjiż tagħna jipprogressa l qudiem. Għamilt inti numru ta' intervisti mhux ħażin qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Kien hemm xi persuna partikolari li forsi laqtitek jien naf li tgħid isma' da forsi jien naf nistgħu nagħmlu xi ħaġa aħjar biha. Ara ħanejlek ħankellmek l-ewwel nies fuq il-proġett li kont għamilt proġett għall-elezzjoni kien jismu Leħnek fejn kont nistieden kandidati għall MPs u politikanti oħrajn li kellhom influwenza fuq il-pajjiż. U jisu iżjed milli għan-nies sa ċertu punt anke għalija nnifsi għamilt għax ħassejt illi kien hawn nuqqas fil-medja tradizzjonali fuq it-television jew fuq it-tabloids ta' diskors politiku ġenwin. Ħlif nispalek Melkim li tagħmlu l-podcasts. Ma tantx kien hawn minn dat-tip ta' diskors speċjalment taż-żgħażagħ u kont nagħmilha biex inħeġġeġ liż-żgħażagħ f'din l-atmosfera ta' apatija li għandna biex jevalwaw in-nies skont dak li jistgħu joffru. Kemm jista' jkun kont nistaqsi mistoqsijiet bla bias biex dak li jkun jifhem x'inhuma l-proposti tal-kandidati fuq pereżempju affarijiet bħall-immigrazzjoni, fuq l-ambjent, fuq l-infrastruttura, fuq it-traffiku, eċetera, eċetera. U x'inhu bażikament il-viżjoni tagħhom għall-pajjiż. Issa jekk tistaqsini minn laqatni, ġeneralment laqtuni iżjed il-kandidati indipendenti u tat-tielet partiti għaliex isni indunajt illi dawk in-nies kienu l-iżjed nies ġenwini li ma qagħdux iduru mal-lowża, għaluha kif inhi, qalu eżattament xi jemmnu huma. U ovvjament m'għandhomx no strings attached, m'għandhomx aġenda ta' min daqstant palma għandhom il-partiti l-antiki, ġifieri il-Labour u l-PN. Ukoll biex insemmi persuna partikolari, Alexa Ġussa Lejba kont ħadd gost nitkellem ħafna miegħu għamil żewġ intervisti miegħu. Ma naqbilx miegħu fuq ħafna, imma il-mod ta' kif jiddiskuti, il-mod ta' kif jitkellem kien konvinċenti ħafna fid-diskors tiegħu. Jisu ma tantx għadek tara minn dat tip ta' nies fil-politika, allura ma Alex ħadd pjaċir ħafna nitkellem. Forsi ma naf li ma staqsejt li ma naħseb importanti ngħid ukoll minn id-disappuntani li żjed. Onkun onest miegħek. Li ddiżappuntatni li żjed kienet Roberta Mezzola u mhux jiena naf li għandha kwalitajiet tajbin ħafna, imma kull ma tatni 10 minuti intervista, sa f'10 minuti ma naħsibx li hija biżejjed ta' intervista, ma kienx adekwata, ma stajniex nitlu in depth fuq l-affarijiet għax ironikament niftakar fil-mass meeting tal-indipendenza tas-sena l-oħra għamlet speech titkellem fuq iż-żgħażagħ u kif għandna ninvolvu ż-żgħażagħ fil-politika. Imma jiena li kont dak iż-żmien l-unika medium fejn il-politikanti jistgħu jilqgħu iż-żgħażagħ rajta naqra disappuntanti li ittik 10 minuti biss. Tkellimt inti għax jisom iktar hemm kważi oġbuk il-partiti żgħar, l-indipendenti, għax jistgħu jitkellmu free. Inti Folderi mhux il-dawn l-intervistajt biss in ġenerali. Tara ħa problema u tintaqa' ma' politiċi li bil-Malti minn wara l-mikrofon ikellmu kmod. Jafu l-problemi li hawn speċi, però mbagħad fix-xin jitkellmu apertament għax iridu jiġbdu l-linja tal-partit bil-fors.
jgħidu l-opposto, ġiri, jien naraħ nintaqa' magħha jien, jgħidu tgħidha ma l-istess persuna li qed nitkellmu barra. Ġeneralment dawn huma n-nies taż-żewġ partit il-kbar li jgħidulek kollox quddiem. Issa nġiblek eżempju li biex jidhru tajbin quddiem il-kamera u għar-ritratti jieħdu l-ewwel post imma mbagħad bħala riżultat u bħala azzjoni ma jagħmlu xejn. Pereżempju, nirreferi għal waħda mill-iżjed issues għal qalbi l-istat tal-PBS, forsi nistgħu nitlu iżjed tard. Ma aktar tidħol fiha issa mhux problema. Ħansemmi dal-punt qasira issa. Il-fatt li għandna PBS li jintuża bħala arma politika. Issa jiena nemmen illi hawn ħafna li jaħsbu il-PBS għandu jkun indipendenti, għandek ikollok l-indipendenza editorjali fil-PBS u xi kultant ninduna li fil-mod ta' kif jiktbu, eżempju, il-mod ta' kif jikkaverjaw l-oppożizzjoni mod u ta' kif jikkaverjaw il-gvern u l-Prim Ministru mod. Naħseb darba meta intervistajt lil Bernard Grek kien qal illi jekk jitla il-Partit Nazzjonalista fil-gvern ibiddilha dejjem ma jisu ixxu daqshekk kbira li tant kemm jiena dwaru għalfejn il-Partit Nazzjonalista ma jitkellimx biżejjed fil-pubbliku dwaru b'mod dirett. U isu sinjal fl-opinjoni tiegħi li hemm xi ħaġa li qed iżommhom lura milli jitkellmu fuq aw jitkellmu fuq riforma tal-PBS mod ġenerali. Jiġifieri dik waħda mill-ftit eżempji ovvjament hemm affarijiet oħra bħall-immigrazzjoni li kemm il-darba tisma' affarijiet u gimmick u qatt ma jsir xejn jgħidu pereżempju meta wieħed mill-argumenti l-NGP li jisma' jekk għandek ħaddiema barranin li ġejjin Malta nagħmlu parpija tal-Ewropa u jekk jiġu Malta jridu jitgħallmu l-Malti u jrid ikollhom livell tajjeb tal-Malti mqarbi 1 jew bitu. U jgħidu għamilna l-skills card u għamilna hekk u hekk ma fil-verità Malcolm jiena u inti meta niltaqgħu ma' dawn il-barranin inkunu fejn inkunu, anke f'biċċa ħanut, kemm il-darba tiltaq ma' wieħed li fil-Malti. Rarissimu. Ħafna. Forsi 1%. Jiġifieri hawn ħafna paroli fil-vojt imma m'hawnx biżejjed azzjoni u m'hawnx pjan konkret ta' fejn nixtiequ nieħdu l-affarijiet. Issa hemm inti x-xena politika lokali bħalissa. Kif qed taraħħa? Ġejna qed naraw jisnu jien nafet immorru lura fil-fema tiegħi tajjir personali iktar ideat prattikament xejn miġġiex naħat. Floket niġġieldu l-ideat kif għandu jkun iktar prattikament wieħed saraq u li għor jgħidlu inti sraqt iktar minni u di. Kif taraħħent mill-lenti tiegħek il-politika bħalissa? Naħseb għal-maġġoranza tan-nies ta' daqsi għal-menu naħseb diżastruhux, naħseb hawn apatija kbira. Għandek żewġ leaders li huma totalment unpopular, qatt ma kien hawn żewġ leaders mill-indipendenza law jew ma nafx jekk kien ċaw qatt fl-istorja żewġ leaders unpopular daqs li hawn illum. Għandek Robert Abela jidhirli għandu 43% fiduċja skont l-aħħar sondaġġ qed ngħidlek tal-Malta Today. U Bernard Grek 25%, jiġifieri kwart tal-popolazzjoni. Għandek nies ta' daqsi 40% jgħidulek illi ma jridux jivvotaw illum. L-istess trend edha fl-age brackets kollha, forsi tiegħi l-iżjed waħda gravi. U jisom hawn xi rieda miż-żewġ partiti l-antiki u nħobb insejħolhom antiki għax fl-opinjoni tiegħi l-idejat tagħhom mhumiex friski m'għadhomx ġodda. Sew. U il-problema prinċipali ta' dan kollu għalfejn dawn in-nies kollha ma jridux jivvotaw għalfejn huma daqshekk unpopular dawn iż-żewġ mexxejja huwa ir-raġuni sempliċi għax m'għandhomx viżjoni, m'għandhomx ambizzjoni għall-pajjiż, m'għandhomx pjan fuq dawn l-issues pal-immigrazzjoni, pat-traffiku, pal-infrastruttura, pal-ambjent, fost ħafna oħrajn. U jisu donnu ħadd ma jaf kif irid jara l-pajjiż minn dawn iż-żewġ partiti 10-15 sena oħra. Ħadd ma jaf. X'inhu l-pjan tal-oppożizzjoni, ħadd ma jaf x'inhu l-pjan tal-Partit Laburista. Iżjed disappuntanti fl-opinjoni tiegħi hija l-fatt li għandna oppożizzjoni donnu bla pjan jew jgħid li għandu pjan ma fil-verità mhuwiex pjan drastiku biżejjed jew ma jafx jieħu pożizzjoni fuq ċerti affarijiet, speċjalment bħall-immigrazzjoni. U hija bla dubju ta' xejn li ħajkollok din l-apatija kollha fis-soċjetà, jiġifieri għalfejn ma jistax ikollna mexxej viżjonarju bħalma xi darba kellna bħal Domingo Mintoff jew bħal Edifen Kadami. Nies illi qalbhom minkejja ta' ġifieri imma kien hemm differenti. Imma kienu jaħdmu differenti. Forsi ma kienux korretti fuq kollox imma kienu jafu fejn għandu jmur il-pajjiż.
Illum il-ġurnata jisu intlifna, jisna ħadd ma jaf fejn irid imur dan il-pajjiż u għar minn hekk inħoss illi in-nies minħabba dan kollu nesew illi trid tħobb il-pajjiżek illi pajjiżna jistħoqlu trid tkun gburi u b'pajjiżek, ma tistax ma tkunx gburi b'pajjiżek jekk ma tkunx gburi b'pajjiżek biex tkun gburi. U naħseb illi il-batti bekk partiġjani u l-batt palma naraw ta' kuljum, ġifieri li semmejt li inti fil-bidu. Qed waslu għal jew għandek nies illi għandhom iżjed lejaltà lejn il-partit milli lejn il-pajjiż, jew inkella nies illi totalment ma jimpurtom minn xejn, għataw nispalna Malcolm illi għadna nħobbu il-pajjiż imma jisu m'hemmx rieda minn dawn iż-żewġ partiti biex in-nies jerġgħu jibdew iħobbu l-pajjiż u dik għalija. Kollox flus sar. Kollox flus u ta' malaj. Kollox flus, kollox short term vision, kollox ġifieri kollox ma kollox dik jew ir-raġuni prinċipali ta' għala żdiet l-apatija fil-pajjiż. Mela, issa mill-aħħar elezzjoni tal-MPs li kien hawn jiena kont daqsxejn sorpris to be honest. Il-Labor naqqas ħafna voti eluf kbar. U tista' tgħid in-nazzjonalisti kif semmejt inti da xorta l-nazzjonalisti mhux qed ikunu xi partit li jisu qed iqajjem entużjażmu kbir. Għalfejn taħseb il-Labor qed imur il-baħar hekk? Ifhimni għandek Roberta Bela palma qed fajnejn in-nies mhuwiex mexxej b'saħħtu u m'għandux viżjoni ma in-nuqqas ta' meritokrazija li kulħadd qiegħed iħossillhom il-ġurnata. Dawn l-isfidi prinċipali li ma jittieħdux azzjoni fuqhom. Skandlu kważi kull ġimgħatej, jiġifieri l-ħin kollu fl-aħbarijiet naraw b'xi skandlu li għamel dan il-gvern. Jiġifieri naħseb ukoll il-Partit Laburista għandu problema fejn jisu warrab il-valuri soċjalisti li jagħmluh u li jisu l-Partit Laburista wkoll m'għandux l-ideoloġija tiegħu. Mill-banda l-oħra għandek Partit Nazzjonalista illi fil-verità kull ma żied 10,000 vot imma tant kemm naqqas vot il-Labor u marru għand nies indipendenti jew tielet partiti jew nies li ma jħarġux jivvotaw li kellek dak id-distak żgħir minimu. Imma forsi li ma jifhmux in-nies u forsi ovvjament kulħadd bil-framing politiku tiegħu, jiġifieri kien hemm minn l-oppożizzjoni ħarġet tiċċelebra bażikament wara li wara dak id-distak. Dan huwa kollu riżultat tal-apatija, in-nies tilfu l-fiduċja mit-tnejn li huma. Issa jekk hux il-Partit Laburista li qed jitlef dawn il-voti b'dal-mod daqshekk drastiku. Jew jekk hux il-Partit Nazzjonalista li orrajt żied ftit imma hija ma ninsawx li fl-2019 kellu l-ar riżultat illi qatt kellhom fl-istorja. Tikkomparisu mal-arżmi. Eżatt. Jiġifieri xorta naħseb il-problema tan-nies huwa li tilfu l-fiduċja tagħhom fil-politika fl-aħħar mill-aħħar issa sta l-partiti illi m'iniex nara xi ebda tip ta' kambjament fuq dan rigward. Biex jerġgħu qajmu lura l-fiduċja fin-nies imma mingħajr viżjoni u mingħajr ma tipprova timplementa riformi essenzjali li hawn bżonn. Dik minn tista' tagħmilha minn tista' tispira n-nies. Wara ovvjament l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew hemm il-Labor għalkemm naqqas ħafna. Kien hemm min ħaseb li ħajjibda xi affarijiet mod drastiku però tista' tgħid naħseb l-affarijiet baqgħu mixjin l-istess. U qed ikollu jew ikeċċi nies mill-partit insomma l-Prim Ministru għax ovvjament ma jkunx hemm triq oħra, però fl-istess ħin issa jerġgħu jidħlu nies oħra li kienu qabdu fi skandli jisu donnu m'hemmx nies ġodda fejn tista' dik. Inti il-Prim Ministru attwali Roberta Bela taraħ bħala mexxej li da jieħu azzjoni jew jieħu azzjoni meta verament ma jkollux triq oħra u jisu ta' bil-fors m'hemmx. Dejjem tard. Meta jieħu l-azzjoni rajni kemm il-darba ġifieri ħansemmilek tliet każijiet partikolari li forsi kulħadd jiftakar huma pjuttost reċenti kollha kemm huma. L-iskandlu ta' Rosjen Kutajjar fejn dam ħafna biex jieħu azzjoni. U mhux talli ma ħax l-azzjoni li kien hemm bżonn talli dan wara ċertu ammont ta' żmien reġa' daħħalha lura fil-partit minkejja li Rosjen Kutajjar kella bil-miktub jiġifieri kulħadd raħħom dawk il-messaġġi
relazzjoni ma' allegat assassin u din qiegħda fil-Parlament tirrappreżenta l-Partit Laburista u tirrappreżenta n-nies illi tad-distrett tagħha. Jiena li dik ma nistax nifhimha kif għad għandha f'post fil-politika b'kull rispett lejha, ġifier kemm il-darba kellimta fuq il-karattru tagħha kull darba li tkellimt magħha she seems all right, imma meta jkollok skandlu hekk ma skużani imma mhux postok fil-politika. L-iskandlu jew for lack of better word l-inqala ta' Jean Paul Sofija dispjaċir immens. Kien primarja u sekondarja miegħi fl-istess form dak daqsi kellu ta' 2002 u l-mod ta' kif ġabu ruhom ma rridux jagħmlu inkjesta pubblika u mbagħad għamlu U-turn fl-aħħar imma twastu lejt, ġifieri diġà tlift il-fiduċja għal Il-ħsara saret. Il-ħsara saret. Għar minn hekk iż-żgħażagħ illi ma kellhomx il-fiduċja jivvotaw favorih dik li żjed ħaġa li ħarqitni dikinhar. U issa rajna din ta' Clayton. Illi dan biex jieħu azzjoni fl-aħħar keċċieħ ma keċċiex mill-Parlament, keċċieħ mill-Labor, issa forsi naraw sitwazzjoni bħal ta' Rożien fejn dan. Wara ftit jerġa' jidħol fil-Labor. Mhux hekk biss imma da I mean it's very obvious to see what's happening. Dan kieku kellu jitlaq mis-siġru tiegħu bil-by-election kien jitlaq Evarist. U naħseb Robert jgħid over my dead body. Aħjar jibqa' kif inhu. Eżatt jitlaq Evaristu. Imma dawn is-sitwazzjonijiet kollha li Robert Abela iżjed ma jgħaddi żmien iżjed jidher dajjef man-nies, iżjed jidher li mhuwiex strong, issa kull ġimgħa jew kull ma nafx kemm naraw leaks mill-laqat parlamentari jew mill-laqat tal-kabinet, ġifieri dan hawn xi ħadd illi mhux jekk. qed jelliket. U ma naħsibx persuna wieħed. Tilef il-kontrollu ma jistax ikollok mexxej illi kompletament tilef il-kontroll tal-kabinet u tal-membri parlamentari tiegħu u dan huwa kollu tort tiegħu. Għax il-fatt li dan ma jieħux azzjoni mal-ewwel jew fix x'inhu suppost u li xi kultant you need to lead with an iron fist, ma jistax ikollok Prim Ministru mexxej ta' pajjiż demokratiku li daqqa jaħseb mod u daqqa jdawwar fehmtu, that is not strong leadership. Irid ikollok ċertu trid tkun b'saħħtek. U qed juri ma' kull skandlu qed juri kemm mhuwiex b'saħħtu u kemm telef il-kontroll. Issa semmejt kombinazzjoni xi ħadd leader b'saħħtu hekk issa. Ħobbu jew obodu. Joseph Muscat kien leader. At least. Issa jidher sissa għajnu da sissa x'issa nistgħu ngħidu. Ħati u personali mill-qorti għadu ma nstab f'xejn. Bħala dik akkużi hemm kemm trid u affarijiet li forsi ma sarux kif suppost. Pero dan sissa mhux ħati, issa hemm numru ta' nies. Nasib ikollna naqblu eluf li dajru duħlura fil-politika. U id-delegati tal-Partit Laburista l-aħħar konferenza li kellhom urew li jippreferu n-nies ta' Muscat milli ta' Abela, għax tista' ta' Abela kollha warbuhom in-nies li kien hemm. Enti taħseb daqgħet ikun hawn comeback tiegħu ġo tal-pajjiż. Din kwestjoni li dal-aħħar kulħadd qed isemmija. Naħseb huwa riżultat ta' palma semmejt qabel id-djufija tal-mexxejja ta' Robert Abela. U taż-żewġ partiti. U fehm ħanejdlek ara fl-opinjoni tiegħi Joseph Muscat m'għandux jirratorna fil-politika, mhux biss minħabba dawn l-allegazzjonijiet kollha ta' korruzzjoni ta' manka l-fatt li jisma' dan huwa wiċċ antik, għamel żewġ leġislaturi jew waħda u nofsejja ngħidu hekk. U implementa l-viżjoni tiegħu, implementa dak il ħass li kien hemm bżonn bit-tajjeb u l-ħażin kollu tiegħu hemm issa żmien huwa għadda issa n-nies iridu jaraw wuġuh ġodda issa nemmen li l-Partit Laburista kieku qatt kellu jiġi l-każ biex iwarrab Robert Abela għandu nies biex jieħdu l-pożizzjoni tiegħu, forsi l-istess ma nistgħux ngħidu fuq il-Partit Nazzjonalista, m'għandek nies bħal Eriks, bħal Ian Borch li għandhom elementi tajbin ta' leadership, ġifieri ma nafx għala l-Partit Laburista għandu jiddependi fuq Joseph Muscat, huwa vera ġifieri Joseph Muscat huwa kien strong leader, ġifieri kellu mandat b'saħħtu rebaħ bl-akbar żewġ tkaxkiriet elettorali. Kull elezzjoni li kontest. Mhux hekk, iżjed u iżjed. Imma
ma naħsibx illi għadu żmienu wkoll huwa persuna polarizzanti ħafna mhuwiex żgur illi mhuwiex bniedem illi jista' jaqgħad il-pajjiż, jien naħseb illi illum iżjed minn qatt qabel għandu jkollok xi ħadd illi jaqgħad il-pajjiż u jwarrab dan is-sens ta' partiġjanizmu illi kisser il-pajjiż. U Joseph Muscat huwa l-inqas persuna illi ħajjagħmel hekk għax huwa persuna li jew iħobbu jew joboduh jisu m'hemmx triq tan-nofs. So persuna hekk żgur 100% li mhux se jaqgħad il-pajjiż. Mela, issa ħammorru daqsxejn fuq il-Partit Nazzjonalista, għalhekk hemm tkellimna daqsxejn ukoll. Ilna tista' tgħid mill-qtil ta' Defne Caruana Galizja law, il-pajjiż tista' tgħid kull xahar xarej xi ħaġa skandlu kbir jew insomma tista' tgħid kull ħaġa qalet. F'pajjiż normali, il-gvern jaqa' u probabbli qas jibqa' jeżistek il-partit. F'Malta, l-oppożizzjoni però ma ħadix vantaġġ politiku minnu da assolutament tista' tgħid xejn. Voldriġas kemm naqqas daqsxejn il-Partit Laburista. Inti tallaċċa da kollu ma dak li qed qabel li speċi m'hemmx leadership u viżjoni fil-PN li jisma' aħna differenti mill-Labour Party, in-nies mhux jagħmluhom. Ħa nitkellem ftit forsi mill-esperjenza personali, jien għamilt kemm 4 xhur, 5 xhur fil-fera taż-żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista. L-MZPN, mhux għax jien nazzjonalista, ma għax toġobni ħafna l-politika. Kulħadd jgħidlek missek tidħol fil-politika, ma jinfejn ħanidħol, ma kontx ħanidħol fil-partit li fl-opinjoni tiegħi huwa palessa partit korrott, partit li ġifieri Partit Laburista anzi huwa sa ċertu punt illum tista' tgħid kważi favur il-korruzzjoni għax mhux jagħmel biżejjed biex iwarrab in-nies korrotti. U mill-banda l-oħra ġifieri kull ma rajt jiena opportunità li nidħol fl-MZPN dak iż-żmien. U from day one mal-ewwel kont naf sensejb ġifieri b'kull rispett lejn kulħadd li qatt ħdimt miegħu għax nies twajbin ħafna hemm nies ġenwini wkoll. Imma hemm ċertu burokrazija, ċertu ġifieri nies li qegħdin fl-amministrazzjoni, the big names ġifieri, jew nies li qegħdin wara l-kwinti wkoll li qisu jimxu bl-aġenda tagħhom biss, there is no room for debate, there is no room for any external vision, ġifieri, ishom magħluqin ġo bubble tagħhom u naħseb illi hija ċara daqs il-kristall għal kull min isegwi l-politika li l-Partit Nazzjonalista jgħid ġo bubble. Palmet qabel u il-Partit Nazzjonalista jibża jieħu pożizzjoni fuq ċerti affarijiet u għalhekk qisu spiċċa single issue party għax l-unika issue illi konsistentament il-Partit Nazzjonalista tkellem dwaru fil-pubbliku u huwa l-issue tal-korruzzjoni. Huwa tajjeb illi ikollok aġenda ta' antikorruzzjoni, imma ma jistax ikollok hekk biss għax niftakar pereżempju kien hemm riklam tal-Partit Nazzjonalista TikTok ta' Bernard Grech ġifieri b'mużika ta' Epifanija, literalment il-messaġġ ġas kien Bernard Grech jgħid trid tivvota lilna għax aħna l-unika alternattiva għall Gvern Laburista. Ma skużani, inti kif ħadd tiġbed lili illi jiena irrid nara pajjiż aħjar milli sibnieh, jiġifieri rrid nara pajjiż aħjar 10-15-il sena oħra b'dak il-messaġġ biss. Mhuwiex biżejjed għalija mhux ta' b'xejn dawn in-nies kollha vvotaw għal kandidati indipendenti jew ta' tielet partiti jew l-isfortunatament ma ħarġux jivvotaw. Għax ma jemnux fil-Partit Nazzjonalista, jiena mill-lenti tiegħi għandna żewġ partiti tal-establishment. Żewġ partiti li jibżaw jieħdu pożizzjoni fuq ċerti affarijiet li huma magħluqin sa ċertu punt fil-bubble tagħhom, il-PN iżjed mill-Partit Laburista. U ma jistax ikollok mandat biex titla' fil-gvern hekk. U ovvjament il-kwistjoni tal-leadership għal ma semmejt 25% tal-appoġġ mhu xejn l-ar naħseb Delija kellu żmien li kien aħjar ukoll ġifieri minn kemm jgħid Bernard Grech. U kellu l-partit jaħdem kontri, mela x'inhu? Seta' jagħmel mirakli. U ġifieri jekk għandek leader illi m'għandix dubju tal-li huwa persuna tajjeb Bernard Grech, naħseb huwa raġel tal-familja, huwa raġel sewwa imma huwa weak leader, mhuwiex karazmatiku, ma jafx wassal il-messaġġ tiegħu, għar minn hekk
mhux tal-li ma jafx iwassal il-messaġġ tiegħu tal-li xi kultant isnin in-nota qas jafu x'inhu l-messaġġ tagħhom stess, they don't even know what they stand for. Kont nitkellem ma' xi nies anke llum il-ġurnata, milu xtaqsejt il xi ħadd illi qiegħed fl-amministrazzjoni tal-PN qedlu ma tista' tgħidli x'inhi l-viżjoni tal-PN u ir-risposta tagħhom kienet xi ħaġa along the lines of milli tipo ma jkunx hawn dan il-korruzzjoni kollu u li nħallu pajjiż aħjar milli sib nies imma all right. Kulħadd hekk jixtieq. Mhux hekk hu imma what's the plan? Hemm persuna li nirrispetta ħafna ġol PN nixtieq insemmih bismu. Alex Perici Kalaxxon, I think he's a very nice, humble person, huwa bniedem ġifieri naf li jagħmel xogħol sew ħafna fl-outreach tal-Partit Nazzjonalista. Imma huwa persuna ta' wara l-kwinti ma tantx tarah ġifieri barra ma naf biċċert li qed jagħmel biċċa xogħol sew. Mhux li kien hemm iżjed nispalu fil-Partit Nazzjonalista għaliex juru illi jħobbu iżjed il-pajjiż mill-partit. Inti taraf dil-kriżi spjeċi ta' jiena nsejħilha kriżi ta' identità kbira fil-Partit Nazzjonalista. Bdiet ġejja minn żmien Gonzi. Dak wara prattikament fil-fema tiegħi nistajbin kollha li kien hemm dak iż-żmien fosthom il-Dr. Franco De Bono wkoll, u tista' tgħid il-Partit Nazzjonalista minn dak iż-żmien law ma ħax ir-ruħ. U kif semmejt tajjeb inti wkoll il-partit tefgħuh f'ideoloġija tista' tgħid xellugija jew woke kif qed ngħidu llum. U anke meta ġieli naraw il-Partit Nazzjonalista jikkritika l-Labor. Kważi flok għax irid ikun differenti għax ma mill-ċar milli qed tagħmel bħal ideoloġija. U l-Partit Nazzjonalista fil-verità ma tfadallu xejn nazzjonalist. U dik qed telfef eluf ta' voti għax in-nies jew joqogħdu d-dar jew qed jivvotaw nies individwali. Semmejt il-dottore Franco De Bono nixtieq nieħu l-opportunità biex nitkellem ftit fuq għax naħseb illi huwa wieħed mill-iżjed nies misunderstood fl-istorja reċenti tal-politika ta' pajjiżna. Mhux qed ngħid illi jagħmel kollox perfett ta' jiġifieri. Ħadd ma jagħmel hekk. Imma Franco kien il-persuna illi daħħal id-dritt tal-avukat, ġifieri immaġina kieku mhux għal Franco De Bono f'pajjiżna laqqas biss għandna id-dritt tal-avukat ġifieri. U huwa bniedem li anke mill-speeches tiegħu pereżempju ġieli smajt l-speech tiegħu li għamel fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista fl-2011. Għamel speech jitkellem fuq il-bżonn tal-meritokrazija, li għandna bżonn innaqsu il-partiġjanizmu fis-soċjetà, demokrazija iżjed b'saħħitha, istituzzjonijiet iżjed trasparenti, naħseb illi dawn huma affarijiet li llum il-ġurnata kulħadd jixtieq fis-sistema politika tagħna. Imma n-nies xi kultant isom inħarsu lejn Franco De Bono biss bħala dak li waqqa l-gvern u dak li hekk imma. Waqqa waħdu jiena. Naħseb I mean dik il-Partit Nazzjonalista kien rebaħ l-elezzjoni b'xi 1200 vot. Mhux hekk dik is-sena. Franco huwa iżjed minn xejn mill-lenti tiegħi huwa viżjonarju u reformista. U naħseb iżjed minn xejn dan il-pajjiż għandu bżonn xi ħadd bħal Franco, jekk mhux Franco nnifsu, xi ħadd illi jaf fejn għandu jieħu il-pajjiż. Ħanejdlek l-opinjoni tiegħi issa nitlu fil-punt ta' Delija wkoll, imma Franco żgur bla dubju ta' xejn illi kieku kellu jerġa' jidħol fil-Partit Nazzjonalista ma jħalluhx. Jagħmlu għar fl-opinjoni tiegħi kieku nista' nevalwa minn issa milli jagħmlu lil Adrian Delija. Issa Adrian Delija tela kap tal-Partit Nazzjonalista bl-iżjed mod demokratiku li jista' jkollok. Jiġifieri mill-voti tat-tesserati fl-aħħar mill-aħħar iżda il-klikka, jiġifieri tituża ħafna bħala buzzword tal-klikka ta' ġifieri. Imma hemm establishment fil-Partit Nazzjonalista u ċara minn huma dawn in-nies li jagħmlu minn kollox biex il-Delija minkejja li kellu l-mandat tal-membru tal-Partit Nazzjonalista prova jkissruh. Aħseb wara xi ħadd bħal Franco De Bono illi żgur ħajamel minn kollox biex jimplementa dawn ir-riformi li il-pajjiż għandu bżonn, aħseb wara x'jagħmlu lilu għax hu mhuwiex establishment, huwa persuna li huwa palmet qabel viżjonarju, huwa drastiku, huwa bżonn riformi drastiċi allura għalhekk jiena ġifieri ngħid fuq Franco għax I think he's the
perfect person for the job right now. Imma żgur il-Partit Nazzjonalista ma jħalluħx. Allura naħseb fil-każ ta' Franco l-aqwa ħaġa li jista' jagħmel għandi dubji seri fuq kemm jagħmilha ġifier ma naħsibx li vera jagħmilha. Imma missu jiftaħ partitu. Għax huwa persuna li jista' jaqgħad in-nies imur tajjeb ma' nazzjonalisti. Jew mhux ma' kollha ta' ma' ħafna minnhom imur tajjeb. Mal-Partitari Laburisti jmur tajjeb ukoll. Ma' min jixtieq qajjem ix-xena politika naqra żgur illa ħajħu pjaċir bih. Ġifieri jien kemm il-darba ngħidlu ta' ġifieri nkellmu fuq il-WhatsApp u ngħidlu dot il-pajjiż qed isejjaħlek ta' imma għandu affarijiet oħra bħalissa x'jagħmel nifhimha imma nagħmel appell. Però jiena ma qed tieħ tortu mbagħad bniedem meta jibda jara għax inti tara segwi l-politika ħafna. Il-verità tal-pajjiż għataw eluf ta' nies kbar. Li letteralment dal-partit għalihom Alla. Għoldri jak tgħidilhom jien naf ikun hemm uliedhom ħajaqgħu minn xi cliffs u l-kap tal-partit ikun min ikun, sarraħ rasek il-kap tal-partit ħajsalvaw. U kważi jekk tipprova tagħmel xi ħaġa ta' ġid dirajnija. Letteralment tispiċċa majjar u meddet u minn kollox u speċi kemm Dr. Debono u nies oħrajn fali qed jgħidu jien ħanqod niġġieled għal daw. Ħanajdlek, ara, jiena naħseb illi dan il-punt jotta l-kulħadd li Franco Debono, għax Franco Debono huwa l-iżjed niedem illi jura li hu ħajamel dak illi jaħseb, ġifieri u daqshekk ġifieri naħseb hemm fatturi oħrajn pal-karriera u hekk. Imma iva pal-mettejt inti iva, sfortunatament hawn ħafna nies illi għalihom il-partit huwa Alla iżjed lejalta lejn il-partit milli lejn il-pajjiż kif spjegajt qabel. Iżda fl-istess ħin palmet qabel dawn in-numri ta' nies eluf kbar ta' nies, 20 ta' eluf ta' nies, illi ma jixtuqux jivvotaw, jgħidulek jiena mhux se nivvota, x'jiena għalija tnejn huma tal-istess pezza. Tant kemm hawn nies hekk illum il-ġurnata m'għadix bħal qabel illi naħseb hemm gap ta' fejn jista' jidħol xi ħadd bħal Franco Debono biex jipprova jaqqat il-pajjiż. Allura naħseb hekk kif huma l-affarijiet illum illi ma jidhrux illi ħajjinbidlu l-affarijiet almenu sal-elezzjoni ġenerali li ġejja. Inħoss li hawn gap kbira fejn xi ħadd jista' jagħmel xi ħaġa hekk. Dan huwa letteralment naħseb l-aqwa żmien kemm nista' niftakar jiena fejn tielet partit. Aw fake jum kbir. Aw fake jum kbir, fejn xi ħadd jista' jagħmel dinu. Ma nappellaw il-Dr. Debono. Jisma' l-appell tiegħek. Nappellalek Franco Debono biex tagħmel partit ma naħsibx li ħadd tisma' minni imma Konsidra. Mela l-ewwel semmejt ix-xandir nazzjonali inti fejn ovvjament id-diskussjoni qed tonqos bl-ikraħ minnu voldiri fejn qabel suppost ix-xandir nazzjonali kienu kun hemm debates u kien hemm żmien ta' fejn kienu kun hemm debates serji anke jien kont ikun mistieden diversi drabi, però għal xi raġuni meta Roberta Bela għal ħajamel ir-riforma fix-xandir ħlif ċensura ma rajniex fuq kull min b'xi mod joħori kritika l-gvern. Di però wkoll tiġri wkoll. U jasfortuna fil-fema tiegħi ikbar li news agencies suppost ta' pars indipendenti daw ukoll qed jippuxxjaw aġenda li jotoġob lilhom u jiċċensuraw il-ħadd ieħor jew il-ħadd ieħor ipinġuh bħala x-xitan. Da jinkwitak lilek l-nies qed narwhom biss jisu dak li rridu aħna. F'kull demokrazija il-libertà tal-espressjoni għandha tkun il-pedament, ma jistax ikollok demokrazija jew almenu demokrazija sħiħa mingħajr ma jkollok il-libertà tal-espressjoni. Issa daħlu ħafna liġijiet ta' parsi ta' hate speech madwar id-dinja kollha, speċjalment fir-Renju Unit fejn qed jarrestaw in-nies ħabba kitba fuq Facebook issa orrajt ħanajdlek hemm ċerti affarijiet pereżempju mibeda razzjali jew mibeda lejn individwi minħabba affarijiet li ma jistgħux ibidlu. Illi jorrajt, imma trid tkun ġifieri ġenwinament ġejja ġifier minn posta ħażen u teddejt u dan it-tip ta' affarijiet fl-opinjoni tiegħi. Dak huwa hate speech. U dak kull huwa hate speech, jiġifieri li kritika tiġi rikonoxxuta bħala hate speech huwa totalment farsa. Jiena nuża ħafna X li kien Twitter u nammen illi Elon Musk għamel biċċa xogħol tal-bliħ illi verament kien hawn bżonn biex jiġi liberalizzat il-medja, jiġifieri għandek ara X huwa tajjeb ħafna x'anti għandek sistema fejn
kulħadd jista' jgħid li jrid. Però jekk xi ħadd jgħid xi ħaġa illi mhijiex vertiera, in-nies tal-komunità ta' X stess jistgħu jivverifikaw dik l-informazzjoni jitfgħu community note u jikbu isma' dan huwa s-sors ta' għalfejn din mhijiex vertiera. Fimt? U hija sistema effiċjenti ħafna, jekk hawn xi ħaġa li jaċċella fiha Elon Musk u hija l-effiċjenza. Mhux hekk t-teknoloġija. U ġifieri rajna u ngħidlek ħa nitkellem għal Malta. Għal Malta ġifieri b'mod domestiku. Għandek żewġ tipi ta' medja, għandek il-medja tat-television, propaganda, ġifieri medja propagandista tal-PN u tal-Labor, il-One u net, u mbagħad għandek medja weaponizzata kontra l-oppożizzjoni u tagħmel kollox biex tatti sormi l-gvern, bażikament, ġifieri il-PBS. Issa, darba ktibt artiklu ma tantx ilu fuq kif eżattament il-PBS tiweaponizza lilha nnifisha favur il-gvern u kontra l-oppożizzjoni. Pereżempju, meta jitkellmu fuq Roberta Bella, jużaw kliem bħal ikkundanna u saħaq u ġifieri kliem biex iġġaluh jidher li huwa mexxej. Eżatt. U mbagħad għandek fuq il-Partit Nazzjonalista jitkellmu b'mod xettiku ħafna. Qal, stqar, allega, u hija faċli ħafna tinduna l-mod ta' kif ta' differenza bejn daw barra mill-fatt ġifieri li t-tielet partiti u kandidati indipendenti ma jġibuhom xejn, jġibuhom 10 minuti qabel l-elezzjoni biex jitkellmu daqshekk. U rari ħafna tara xi tip ta' coverage. Ta' debates, Ta' debates ma jeżistux. Ħan iddefendi l-xarabank hawnhekk. Jekk kien hawn xi ħaġa tajba dak iż-żmien. Jista' jkun ħafna kritika ta' fuq Peppe jiġifieri u anke jien ma jiġobniex kull ħaġa li qatt rajt fuq xarabank. Imma kellek id-dibattitu soċjali jien niftakar fl-elezzjoni tal-2017 l-ewwel ħaġa li kont nagħmel kull nhar ta' ġimgħa. Kont nasal mill-iskola kont immur il-futbol għas-7 jew għat-8 kien jibda xarabank u kont narah il-ħin kollu. Il-ħin kollu narah kien forma ta' entertainment ukoll, ġifieri titgħallem u huwa entertainment. Illum ma ċanna hekk għandek ftit. Imma pereżempju nsemmi l-każ ta' Gian Paul Sofija taf illi fil-każ ta' Gian Paul Sofija laqqas darba ma stiednu lil Isabel qabel il-U-turn tal-inkjesta pubblika stidnuha ġimgħatej wara l-U-turn meta kien spiċċa kollox. Kieku kien hawn xaraban kienet tkun storja differenti dik. Mela għandek dak it-tip ta' media. Mbagħad għandek il-media tradizzjonali, il-gazetts u l-online portals, ġifieri kulħadd jaf li huma. Illi ħanejdlek isma' jiena nsegwihom kuljum daw hemm tnejn partikolari li nsegwi kull filgħodu u xi nasal id-dar. Iżda jisu kull gazett għandha ideoloġija żjed liberali, jisom kollha jgħidu l-istess affarijiet. Copy and paste well mill-li. Eżatt, ġifieri m'hemmx dik il-varjetà, nixtieq xi darba jasal il-mument f'pajjiżna fejn ikun hawn xi tip ta' medja alternattiva konservattiva ħanejlek. Intom pereżempju il-podcast tagħmlu biċċa xogħol tajba ħafna għax hija medja alternattiva ġibu l-kulħadd. U hemm minn dawn il-portals illi ma jagħmlux l-istess. Pereżempju ħansemmi din. Ma tantx hawn nies jafuha, ġifieri naħseb inti persuna bħalek illi segwi l-politika daqshekk tafha żgur. Illi jekk tqabbad l-istatistika tal-immigrazzjoni, jekk tara il-birth rate tan-nisa Maltin u l-influss ta' madwar 4.5% fis-sena li qed ikun hawn l-immigrazzjoni. Sal-2039, ġifieri 15-il sena oħra, ħajkun hawn iżjed barranin mill-Maltin, Malta, u dawn huma l-uffiċjali biss, ma nafux xew il-pija. Ġifieri qatt ma rajt jiena xi portal jirrapporta fuq din il-ħaġa. Naħseb ma l-ebda pajjiż fid-dinja laqqas għamilha di. Mela x'inhu. Imma hija ġifieri redikola li ma tara xi ħaġa hekk fuq il-medja tradizzjonali. ħanejdlek, huma dawn it-tip ta' affarijiet li waslu għan nuqqas ta' fiduċja fil-medja fis-soċjetà. Ġifieri fehmu l-ewwel però li żjed ħaġa li nisħoq fuqha ġifieri li hija l-qalbi li tkun hawn indipendenza editorjali fil-PBS bil-fors. Issa hemm biex naqbdu nkomplu maċ-ċensura wkoll aħna ovvjament inħossu tagħna x'edin Malta. Però di sfortunatament fil-pajjiżi suppost demokratiċi bħall-Amerika, bħal suppost l-Ewropa kollha. Ejla snin ġejja ċensura u l-ewwel li subdew kif qed inti daħlu ħafna liġijiet u beda jiġi kollox hate speech mela kontra l-immigrazzjoni, hate speech hekk
il-kulur tal-ġilda, hate speech hekk ma taqbilx li kulħadd jista' jiżżewweġ ma' kulħadd, inkluż massiġar u l-affarijiet oħra. Hate speech ukoll. Hekk jien naf tħobb ir-reliġjon Kristjana, jien naf jgħidulek estremist, u insomma biżibilju affarijiet. Il-Facebook, iċ-ċensura saħansitra da, il-Donald Trump l-lum reġa' huwa President tal-Amerika, foldiri mifhimni niftaħru bid-demokrazija kollha li hawnhekk, però meta tara da, essenzja semmejt tajjeb għamilt ex Twitter għal minn forsi ma jkunx jaf li nbidel l-isem. Fejn hemmhekk hemm daqsxejn freedom of speech iktar. L-Ewropa wkoll u l-Amerika jridu jibbenjaw ukoll it-TikTok. U anke l-ex ridu jibbenjaw, issa kellhom jibilgħu kollox għax tala Trump u Elon Musk qiegħed ma' Trump. Meta tara da kollu imma. Jinkwita kien ta' xi ċensura qed tiżdied u n-nies li qed jaħlu l-ħabs għax tkellmu, mhux qed ngħidu xi ħadd teddet xi ħadd li ħajotlu dik storja oħra. Però jien ftit ilu ntqajt ma' Ingliż hekk qalli aħna ġo pajjiżna spiċċajna, qalli jekk tiktab post Facebook għal teħel 3 snin ħabs. Qalu tmur tagħti xi sikkina xi ħadd ma teħel xejn. Wadri ma titra dal-ġen. X'taħseb huma? Dan huwa kollha frott. L-ideoloġija woke illi qiegħda teqret is-soċjetà. U mhux qed ngħidha b'ebda tip ta' esaġerazzjoni għaliex importanti nidħol ftit fid-dettall fuq l-ideoloġija woke. Idħol għal-kollha. Irridu nifhmu r-root cause ta' minn fejn ġejja din l-ideoloġija woke illi speċjalment fis-seklu ta' qabel kellek ħafna movimenti kontra l-inġustizzja soċjali, favur id-drittijiet tan-nisa, favur id-drittijiet tas-Sowjet l-Amerika speċjalment, ġifieri favur iżjed reċentament, ġifieri l-aħħar 20 sena, favur id-drittijiet ta' nies omosessuali li dawn kollha kienu fl-opinjoni tiegħi validi ħafna. U kien hemm bżonna illi għax inti f'pajjiż għandek tkun ugwali. Ugwali għal kulħadd, mhux hekk kulħadd nies. Imma issa dik l-istess root cause li kienet iżjed liberal democratic. Illum it-trasformixxiet, mhux kulħadd ta' ma ħafna minn dawn in-nies li kienu favur dawn l-affarijiet issa imxew għat-triq tal-woke. Jiġifieri bħal mett inti n-nies illi il-gender X u ħafna affarijiet oħrajn li u fil-verità mhux jittallaraw issa qiegħda differenti. Eżatt, u l-ħaġa bħalma qed inti illi huma ara kemm jgħidu jekk inti żomm ma' Trump jew jekk inti temmen jekk inti faxxist u inti Hitler u inti faxxist. Ara naqraw huma letteralment qed jagħmlu dawn l-istess affarijiet illi huma jgħidu li huma kontrihom. Mhux hekk. Silence of the opposition. Waħda mill-principal mill-ideoloġija prinċipali tal-faxxiżmu huwa li inti tissilenzja l-oppożizzjoni. Wakkat jagħmlu. U dawn letteralment qed jagħmlu l-istess ħaġa se nitkellmu ftit fuq li jagħmlu li meta appoġġjajt lil Trump imma insomma. Imma Jiġifieri jara l-ipokrezija totali ta' dawn it-tip ta' nies u l-ħaġa l-problema hija li l-establishment politiku tal-Ewropa u tal-Partit Demokratiku fl-Amerika jappoġġja dawn it-tip ta' idejat ma jgħidx isma' naħseb qed inkunu wis estremi issa naħseb qed inqażżu ftit kull ma' hawn issa le jappoġġjawhom għaliex huma jibżgħu minn dawn l-istess nies għax huma ma jridux ikunu n-nies li jiġu ittabellati bħala faxxisti. Allura imorru kontra n-nies biex huma jidhru iżjed tajbin u iżjed sbieħ. Huwa l-antitesi tad-demokrazija u hija mhux taf xejn illi fl-Ewropa u madwar id-dinja kollha tara dawn il-movimenti iżjed konservattivi għax in-nies xebgħu minn din l-ideoloġija. Kulħadd issa in-nies jistgħu they can see through it, jistgħu jaraw eżattament mal-valur ta' dawn in-nies. Tkun għami mhux hekk? X'inhu jiġri? Imma dan kollu din iċ-ċensura kollha minn hemm ġej minn rajna l-coverage tal-elezzjoni presidenzjali Amerikana fejn il-medja tradizzjonali minn għalija kellha monopolju ma rajna il-monopolju tagħhom fejn spiċċa x'issa n-nies saru jafdaw iżjed lil Joe Rogan u lil Lex Fridman mill-CNN u l-MSNBC u mhux taf xejn u huma ġabuha b'idejhom għax huma appoġġjaw dawn it-tip ta' idejat. Le mhux hekk. Issa inti
semmejt ovvjament tal-wok u jinnaqbel miegħek perfettament fuq dal għalek kifat. Issa, għaw min jargumenta li l-Partit Nazzjonalista ejsu daħal ġodejn nsejħula trappola. Li peress il-medja tanti b'saħħitha favur dan il-moviment, jekk anka l-partit ma jkunx jaqbel ma ċertu affarijiet, qed ikollu jgħid li jaqbel jew ma jgħidx isma' di ħażina, rridu nerġgħu nagħmlu pass lura għalli konna. Di. Taħseb li kieku l-PN jibdel u jkun eżempju kif kien Trump fl-Amerika u ħafna partiti li għawġu l-Ewropa għandu iktar ċans li jirbaħ l-elezzjonijiet fil-veda. M'għandix dubju li dak huwa l-każ, jien naħseb illi is-sens komuni tgħidlek illi jisma' l-Partit Nazzjonalista jrid ikun iżjed populista. Issa jgħidu ħafna fuq din il-kelma populista ta' jisom ġabuha sinonimu mal-faxxiżmu, populiżmu mhuwiex hekk, populiżmu huwa li inti tirrappreżenta r-rieda tan-nies. Illi fil-verità kieku il-Partit Nazzjonalista jieħu pożizzjoni ċara u konkreta fuq xi ħaġa bħall-immigrazzjoni u favur il-ħajja illi il-Partit Nazzjonalista jkun pro-life u mhux ta' parsi pro-life għax tmur ma' meeting qatt minn ħadd ismagħhom jgħidu aħna favur il-ħajja qatt. Ġifieri għalija dak huwa l-pass naturali għall-Partit Nazzjonalista. Semmejt li dan il-punt tal-medja, jien m'għandix dubju li l-Partit Nazzjonalista għandu din il-biża' interna mill-media backlash. Mill-media backlash u mhux biss mill-media backlash ta' għaliex pereżempju darba Bernard Grek kien qal xi ħaġa fuq l-immigrazzjoni u tellaw headline bażikament xi ħadd kienet jinsien walli huwa razzist. Imma tħares fil-kummenti ta' dak l-istess artiklu ma niftakarx eżatt kien il-headline, nizlaw jaqblu miegħu u bdew jgħidu sowwet. Probabbilment qatt ma qablu miegħu. Eżatt. Qalu Bernard Grek għandu raġun. Anka minn kien laburist beda sejjer Bernard Grek għandu raġun. Fej qatt taraħħa dik. Imma beża, kesaħ, għax dik il-headline u isu jibża jikkommenta mill-ħabba il-media backlash. Issa għandek mhux biss il-media backlash imma anke l-fazzjonijiet ta' supporters, mhux ġewwa, imma issa ta' supporters ejja ngħidu hekk. Għandek iż-żewġ fazzjonijiet prinċipali fl-opinjoni tiegħi huma il-fazzjoni Christian Democrat. Ta' nies ta' twemmin reliġjuża, demokristjani li ħaddu dawn il-prinċipji huma ta' min jgħid forsi ħajjen użaw il-kelma żjed konservattivi. Mbagħad għandek in-nies iżjed liberali progressivi li fil-verità l-unika raġuni li jappoġġjaw il-PN huma għaliex huma antikorruzzjoni. Allura qatt ma jistgħu jappoġġjaw il-Labor u ovvjament bil-forsi jridu jappoġġjaw il-Partit Nazzjonalista. Ġifieri dawn iż-żewġ fazzjonijiet huma kontradittorji ta' xulxin. Inti ma tistax tirrappreżenta tnejn li huma f'daqqa speċjalment fuq ix-xus ta' morali u ta' soċjetà ġenerali, għax imorru l-oppost. Ġifieri il-Partit Nazzjonalista jrid jażel, issa veru jekk inti tieħu pożizzjoni iżjed ħadet leftit imma konservativa. Hemmhekk ħażid. Ejwa, hekk ħażid bla dubju li ħajżid. Imma jisu hemm din il-biża' din hija l-analiżi tiegħi ta' ġifieri, imma naħseb ħafna nies jistgħu jaqblu ma' li qed ngħid. Imbagħad għandek pereżempju ħansemmi l-eżempju tal-gender quota. Il-Partit Nazzjonalista ivvota favori għal-gender quota, issa ma jieħux ġenju biex tinduna illi il-gender quota huwa kompletament miżura antidemokratika li żjed naħseb miżura antidemokratika li għandna fil-pajjiż. U ħanispjegala. Mela, all right. Il-mira kienet ta' parsi biex ikun hawn iżjed rappreżentazzjoni skont il-ġeneru. Allura, okej, mela jien noħroġ għall-elezzjoni, jiena raġel u nġib il-vot. Toħroġ mara għall-elezzjoni, iġib 500 vot, u l-mara titla bil-gender quota u r-raġel ma jitlax. Avol jieġab iżjed voti. Dik hija l-iżjed ħaġa antidemokratika li jista' jkollok f'proċess demokratiku u mhux hekk biss, iżda l-ipokrezija hija li dan l-istess mekkaniżmu ma jaċċa t-tielet partiti. Jiġifieri kellek kandidata tal-ADPD. L-ikbar porkerija li tista' tagħmel. Kellek kandidata mill-ADPD. Illi orrajt, jena forsi mux kuħat jaqbel mal-polizzi tal-ADPD. Imma jekk għandu. Jekki tela demokratika, għanda titla demokratikament, mela mux għaxi miex mill-mainstream parties ma titlax li hemm għanda tkun. Imma ġifiri dini apokrazija grassa din kienet gimmick. U xejn iżjed minn gimmick, ġifiri biex nidru tajbin qoddim in-nies kieku l-Partit Nazzjonalista vera jrid jirrappreżenta
it-twemmin demokratiku tal-poplu kien jopponi għal-gender quota, imma kesaħ u vota favorija. U għalhekk issa sa l-2027 ħajkonna din il-gender quota antidemokratika. U l-verità hija li n-nies dejjem ivvotaw għan-nisa meta kienu fl-2019 l-iżjed tnejn illi ġabu voti kienu nisa. Roberta Mezzola u Mirjam Dalli, l-tnejn taraw fil-festa. Waħedhom ta' ġifieri il-poplu Malti ma nemminx li huwa poplu sessist. Minnu sessist dej f'kull soċjetà. Anka nisa kontra l-irġiel kollox ħassib. Eżatt. Imma l-verità hija li fl-opinjoni tiegħi għamlet iżjed ħafna iżjed ħsara mill-li ġiet. Issa hemm kellna l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew mal-Ewropa kollha, mhux ovvjament ġew Malta biss. Jekk hemm partiti li żiedu ovvjament kienu l-far right. Ħafna ovvjament ħabba dak li qed inti, speċi n-nisa jiġbgħu letteralment. Iżda lejju ddeċidiet li speċi tinjoraħħom daw ingħaqdu spiċċaw folder is-soċjalisti, Greens, IPP, basta l-importanti skont huma mhux mal-far right. Kenna wkoll il-Weber hawn ftit ilu hawnhekk ġie f'konferenza ma' tal-Partit Nazzjonalista ma tasaqsew da fuq l-accounts tal-Pojen qallhom jien ma jimportanix laqwa nerbħu l-gwerra lir Russja. Issa meta tara da kollu int tibqa' temmen li fil-verità l-Ewropija Demokratika. Għax daw qalu pubblikament li speċi aħna isma' niġu nitmelħu xi vvotaw in-nies. Sakemm jista' jkun ħanibqgħu immexxu aħna akkosta kollox. Ara, fuq it-terminu far right naħseb illum hawn minnu vera far right. U mala għadek imma t-terminu ġiet abbużata kompletament. Pereżempju l-ICR, il-grupp tal-Konservattivi Riformisti ġewwa l-Parlament Ewropew. Dawn, il-partit fundatur tal-ICR kienu Tories, the UK Conservative Party. Ħatajt li dawk far right jew naħseb ma jemmek. Imma minnu kemm il-darba rajtu ġifieri anke meta Konrad Borchmann qal illi ħajjissieħeb ma' kifla. Dawk far right, dawk mhumiex far right minnu. U min jaħseb illi huma far right huwa ġenwinament naħseb ma insomma. Mhumiex ġenwin, dak huwa attak politiku. Ġifieri, let's get that straight, ġifieri minnu far right naħseb jiena huma iżjed nies illi huma anti-Islamisti, hemm politika ta' ċertu ngħidu mibeda razzjali u hekk dak għalija huwa il-veru far right. Biex niftehmu fl-opinjoni tiegħi nies bħal Geert Wilders tal-Olanda. Għamel mhux ħanejt illi m'għandux raġun fuq kollox imma naħseb huwa jkun iktar lej il-far. Eżatt. Imma semmejt li din ma li tiġi tgħid eżempju melu għani far right. Jitqu f'wiċċ in-nies, imma mhuwiex informati hemm minnhom u dik hija l-vera ħsara, dik hija l-veru ħsara li jagħmlu d-demokrazija daw it-tabelli jiena lek ma nemminx fit-tabelli. U mbagħad għandek il-proċess demokratiku tal-Unjoni Ewropea milux rajt video tajjeb ħafna MMP miċ-Ċipru Fidjas da YouTuber u tal-MP bliżjed ammont ta' voti fiċ-Ċipru. U għamel video tajjeb ħafna għandek kummissarji. Il-proċess ta' kif jintgħażlu il-kummissarji tal-European Commission. Huma jintgħażlu minn diġà għandu l-poter ma jintgħażlux minn nies dawn u mhumiex rappreżentattivi kull ma kien hemm commissioner waħda tal-ICR u l-Patriots for Europe illi għandhom iżjed siġġijiet mill-ICR għas għandhom kummissarju wieħed. Naħseb sistema aħjar tkun kieku meta tivvota għal-membri parlamentari Ewropej. Ikollok ukoll kaxxa fejn tista' tivvota għall-kummissarju, il-partiti jinnominaw ir-rappreżentattiv tagħhom u jivvotaw għal dak il-persuna ħallet vera tkun rappreżentattiva tal-poplu. Sfortunatament il-Parlament Ewropew huwa mmexxi mill-monopolju SND EPP, jiġifieri jagħmlu bażikament li jridu hemmhekk, il-pija m'għandhomx saħħa, l-partit l-oħrajn u minnu non-aligned. Naħseb hemm bżonn riforma demokratika kbira fl-EU. Qabel ma nitkellmu fuq kif ħan immilitarizzaw li jew u x'naf jiena aħjar nitkellmu fuq hekk naħseb jiena jew ma nafx. Issa, inti personali taqbel fl-Ewropa wkoll jisu hemm daqsxejn żewġ fazzjonijiet. Hemm dawk li jridu iktar Ewropa fis-sens iktar Ewropa daw iridu li prattikament jien nispjega għalija personali
nagħtu l-indipendenza tagħna totali li jgħid Brussels isir. U fost daw hemm nies bħal von der Leyen ovvjament mezzola daw jaqblu li l-pajjiżi kważi l-poter jittieħdilhom kollu u jmexxi kollox Brussels. U mbagħad għandek sezzjoni oħra li daw jemnu li għandu jkun hemm Unjoni Ewropea, però il-pajjiżi jżommu l-indipendenza tagħhom, voldri jinnaf ma jindaħallekx l-Ewropa jidħolx l-abort jew jinnaf hekk toqgħodx tikol il-pastizzi għax jagħmlulek ħażin jew xi ħaġa hekk. Għax dawk letteralment semmet jaslu issa jgħidulna wkoll erba' tiem oħra biex nirridu naħħaslu u nieklu. Inti ma forsi naħa taqbel, speċi taqbel li għandna nkunu iktar Ewropa kif qed inti militar kollox bil-fors irid isir hekk. Ara ħanejdlek, ħankun straight jiena prowi u jiena naħseb illi Malta, għalmenu għal Malta ħanitkellem. Jagħmel ħafna iżjed ġejt il-fatt li aħna membru tal-Unjoni Ewropea. Bħala economic block. L-Unjoni Ewropea huwa proġett brillanti f'dak l-aspett. Però ma naħsibx li l-Unjoni Ewropea fejn għandek l-ekonomija bil-forsi rid ikollok fit politika, ma naħseb huwa għandu jkun iżjed blokk ekonomiku mill-blokk. Kif kien oriġinali? Kif kien oriġinali? Eżatt. Il-European Community. Jażaġeraw fil-film. Issa ħanejdlek. Għandek il-kwistjoni tas-sovranità. Pereżempju fil-Polonja rajna kemm il-darba li ju tipprova tindaħal fil-immigration policy tal-Polonja. Totalment redikola, pajjiż għandu jkollu kull dritt jażelu min jidħol f'pajjiżu u ma jidħolx f'pajjiżu, l-Unjoni Ewropea m'għandha jkollha ebda kompetenza f'di, fl-opinjoni tiegħi. Jiġifieri anke Malta, jekk Malta ma tridx iddaħħal l-immigranti. L-Unjoni Ewropea fejn jifhmu aħna x'problemi għandna Malta. L-abort għax daw jisma ma tippuxxew li l-abort irid jidħol bil-fors. Infatti, sar dritt fundamentali Alla jbirek dritt fundamentali fil-Parlament Ewropew. Fil-waqt li għandek membri stati palna, stati membri, pal Malta u pal Polonja, li huma kontra l-abort ma jemnux fija di, allura min huma il-delegati tal-Parlament Ewropew biex jirrappreżentaw lil-pajjiżna jew lil-Polonja fuq din il-kwistjoni. M'għandhom ebda dritt. Apparti il-fatt li fl-opinjoni tiegħi l-abort żgur mhuwiex dritt fundamentali, imma ejja. ċedar bombat nagħmlu programm in detail. Ma naħsibx, ħanejdlek, ejja nitkellmu fuq dal-aspett malajr fuq il-militar. Għax għalija dija xi ħaġa redikola kultant. Għandek bażikament kważi kull pajjiż fl-Unjoni Ewropea barra ftit u aħna insertajna ftit minn dawk il-ftit li maħniex fin-NATO, li huma fin-NATO. Jiġifieri kważi kull pajjiż jgħid fin-NATO. Jekk għandu jkun hemm militar, għandhom ikun hemm saħħa ta' militar fuq livell ta' NATO, mhux fuq livell ta' Unjoni Ewropea, aħna u l-Irlanda u l-Awstrija. Għax neġu targets għal xejn. Eżattu, illi aħna neutrali. Kostituzzjonalment neutrali. Aħna x'għandna m'għandniex ikollna x'naqsmu man-NATO, jiġifieri issa ħanejdlek, din hija problema. It's a fake problem. Kieku dawn il-pajjiżi li għedu fin-NATO, palma jgħid kemm il-darba qal il-President Trump jaqbdu jħallsu 2% tal-GDP tagħhom għal-militar hekk kif huwa obbligat skont in-NATO, m'għandekx din il-problema, imma din mhijiex kwistjoni tal-EU, din hija kwistjoni tan-NATO u daqshekk. Punto basta. Malta palma qabel huwa stat neutrali u Malta għandha tkun eżempju għad-dinja kollha. Palma konna fl-80s fil-Malta Summit fejn simbolikament waqaf il-Cold War. Malta. Law l-HW Bush u l-Gorbachev. Malta għanna nerġa' nagħmlu hekk jien għandi l-ħolma tiegħi hija li f'Malta jiġu Trump, Zelensky u Putin jiltaqgħu jagħmlu l-paċi hawn Malta palma kien sar fil-Malta Summit għal għalej jekk aħna stat neutrali u jekk dejjem imxejna bl-eżempju ma nimxux bl-eżempju issa u noqogħdu ħanej ma naħsibx li Malta tappoġġja l-gwerra ta' ġifieri. Le, ma tnoqogħdu lura milli nitkellmu. Noqogħdu lura milli nitkellmu ejja nkunu l-vuċi fl-Unjoni Ewropea favur il-paċi. Jax jekk ħadd ma jitkellem aħna nitkellmu 100%, ġifieri. Dak huwa d-disappunti tiegħi, għamilna xogħol tajjeb ħafna fis-Security Council tal-UN ta' fl-opinjoni tiegħi, imma issa huwa l-pass li nelevaw nerġgħu in-newtralità kostituzzjonali tagħna u nuru id-dinja kollha mhux l-Ewropa biss, id-dinja kollha illi Malta hija favur il-paċi. Daqshekk. Okej, mela, issa, ftetejlu nspiċċajt fil-medja ma kollhom kien għax tlajt ġewwa l-Amerika biex issegwu l-elezzjonijiet hemmhekk. Ilbisa. Mela, x'esperjenza kellek hemmhekk? Naħseb
Unika, tal-bliħ. Jena minn naħseb minn barra l-intervisti li għamilt, ġiviri, laqwa esperjenza ta' ħajti, li tmur hemmhekk u l-ewwel nies il-fatt li kull ħaġa li tara fuq il-medja soċjali, fuq it-TikTok u fuq l-Instagram bażikament aħna nibbilgħu kontenut Amerikan almenu tal-ġenerazzjoni tiegħi u tmur hemm u tara kollox b'għajnejk hija esperjenza surreali. Mbagħad il-fatt li kont hemm waqt l-elezzjoni waqt naħseb li iżjed elezzjoni riċenti li se tinkiteb fl-istorja fejn rebaħ Trump. Il-fatt illi kont hemmija tal-bliħ morna niftakar 5 November fil-għaxija x'in kienu qed jgħoddu l-voti qudiem Trump Tower. Kien hemm folla mhux ħażina u mhux folla kbira, imma kien hemm folla tajba ta' nies kollha libsin dawn il-brieret u bnadar Amerikani. U nies minn kull aspett tas-soċjetà ġifieri. U konna din hemmhekk kombinazzjoni kien hemm l-aħbarijiet taċ-Ċile, Noticias naħseb kien jisimha. U jien li fis-sekondarja u fil-ħin liberu nipprova nipprattika l-Ispanjol. So rajta ġejja fuq u għettu ħan nitkellem l-Ispanjol la jagħtaw forsi naffiġa. Imma bażikament tellaj dak il-klip fuq il-Facebook letteralment jisu għal-ħbib biss tellajtu fimt ma rrid ngħid xejn iżjed biha. U insomma mbagħad mort il-hotel irqat fis-sija ta' filgħodu, Malta kien għadu ħajjisbaħ kienu għadu ħajqumu n-nies. U nqum filgħodu nara messaġġi u telefonati. U ngħid ġara. x'żig ġara minn. Ma u nara insomma li xi 4 jew 5 media houses ġabu din l-istorja tiegħi nitkellem l-Ispanjol fuq il-medja. Vera marru tajbin. Bqajt impressjonat kien hemm xi video minnhom ġab xi 2000 like qed tillallu. Qed possibbli daqshekk importanti del-kwestjoni ta' imma insomma. Sfortunatament kien hemm media house minnhom illi mhux se nsemmi għax mhumiex daqstant famużi mhux se nagħmilhom famużina, illi provaw jaqrqru il-headline u jagħmlu għal jinċu tip ta' estremist politiku għax jien appoġġjajt il-Trump. Meta fil-verità dawn in-nies illi kitbu l-artiklu, naf eżattament minn huma ta' ġifieri, melux ma nafx jekk rajtx illi kien hemm artiklu li kitbu l-wan illi kien hemm xi media house illi nerġa' ngħid mhux se nsemmi illi hija in-nies illi jieħdu ħsieb huma ta' ġewwa tal-Partit Nazzjonalista. U ovvjament li jarawni bħala mhux teddejda ta' ma ħobx nuża l-kelma teddejda, ma jafu illi jiena fejn hemm bżonn nikkritika l-PN. L-istess bħal-PL nikkritika, allura ħadu l-opportunità biex jikkritikawni fuq di. Imma insomma, l-ironija hija li meta għamilt hekk rajt ħafna iżjed appoġġ. Mill-nies ovvjament kienu minn qolu tfaxxist u intik. Imma bqajt sorpriż bl-ammont ta' appoġġ li kelli, jiġifieri naħseb id-dinja kollha anke Malta qed naraw din ix-shift tal-common sense favur il-libertà tal-espressjoni li waslet hawnhekk ukoll u naħseb kieku kellek issaqsi il-Maltin illum forsi issib opinjoni ta' ħafna nies li sapportjaw il-Trump iżjed minn qatt qabel, iżjed milli kont tara qabel. U forsi ma tantx tara daqshekk nies li jappoġġjaw il-Kamala Harris, ma nafx, hekk qed naħseb jiena, naħseb il-pajjiż tagħna wkoll miexi lejn din it-trend. U inti ukoll ovvjament issapportjajt il-Trump, però kont taħseb li ħajirbaħ b'dak id-distakk enormi. Onestament ma kellix dubju kont ħanatfal flus fuqha. Kont naf li dawk l-swing states kien ħajirbaħhom kollha u kont naf ukoll li ħajirbaħ il-popular vote għalija kienet ovvja. Għax inti kellek establishment politician Kamala Harris illi ma ġietx eletta mill-poplu. Għaskella primary di bażikament kienet mażula mill-establishment demokratiku. Żball number 1 tal-Partit Demokratiku. Biden dam biex jidropja, il-Partit Demokratiku ma kellux viżjoni għalfejn jixtieq jieħu l-pajjiż. L-amministrazzjoni ta' Joe Biden żewġ gwerer diżastrużi tal-Ukrajna u tal-Iżrael u Palestina. Withdrawal diżastruża mill-Afganistan. Għalija vera kienet ovvja li ħajitla Trump. Issa kien hemm ta' parsi polls kien hemm xi poll li ħarġet jumejn qabel elezzjoni fejn qalu illi Kamala Harris ħaterbaħ ħajwa. Bdejt ngħid hux terbaħ ħajwa. Imma bdejt ngħid min joħroġ bihom daw il-polls, m'għandix idea min joħroġ bihom. U insomma mbagħad xi rajt ir-riżultat. Ma kelli ebda dubju. Anzi, onestament ħsibt li Trump kien ħajerbaħ biżjed. Ħsibt li ħajerbaħ minn issa u taħsib li ħajerbaħ New Hampshire ukoll imma
rebaħ dawk is-swing states li kienu qegħdin bilanċjati ħafna. Ukoll rajna swings ġifieri f'New York. Vera kienet ħafna iżjed close mis-soltu, California ħafna iżjed close mis-soltu. Florida li kien xi darba swing state rebaħ b'xi 1,300,000 vot. Ġifieri dejn ara, Elon Musk jgħidha sew u hija vera. Il-poplu Amerikan fil-verità ma votax favor Trump. Laqas jiena l-ewwel ovvjament ma votajx. Imma ir-raġuni li appoġġjajt il-Trump mhux għax huwa Trump, imma n-nies ivvotaw favur riforma tal-gvern. U favur is-sens komun. Ġifieri riforma strutturali. Fil-gvern u sens komun issa għandek Department of Government Efficiency, l-ideja brillanti, mux li kien għanna jek Malta, ma naħseb kieku il-partiti ma tantx jieħdu li għadik, imma għalija ma kienx hemm dubju msamma laħjer Trump. Issa, kifet inti, il-medja, speċi daw CNN, BBC u hekk, ejlhom pratikament 4 snin jgħidu li daw razzist kontra n-nisa, kontra s-suwed, kontra l-gejs, kontra kulħadd. Inti li kont hemmhekk. Ent għajt ovvjament ma nisa gejs, minoranzi, etniċi, li daw u koll s-sapporti għaw il-Trump fl-axħar mill-axħar. Min kollox rajt. Meta konna Trump Tower rajt. Nisa, nis b'dizzabilta, suwet, lot, musulmani, indjani. Bilk people tal-maga, ġifiri, ovvjament nitkellem fuq New York biss. Fli huwa wieħed mill-iżjed stati multikulturali fl-Istati Uniti. Imma ġifieri minn kull aspett tas-soċjetà kien hemm in-nies li jappoġġjaw il-Trump anke jekk tħares lejn in-numri iżjed Latinos minn qatt qabel. Iżjed nisa minn qatt qabel ivvotawlu, iżjed suwed minn qatt qabel. Dawn kollha ġifieri ħarġu. Kollu biex naraw kemm il-medja mhux jafdaw. Mhux hekk. Bil-kontra. Dik il-kwistjoni hija li l-Amerikani tant kemm iddejqu bl-establishment. U anka Trump bit-turbulenza u għax għamel ħafna affarijiet ħażina wkoll tarmet fil-presidenza tiegħu. Imma n-nies tant kemm riedu jieħdu dal-pass lura mill-establishment li kulħadd ħareġ jivvota favorieħu. Ġifieri jiddu li jgħidu l-irġiel straight biss, sorry, irġiel bojat straight, jivvotaw il-Trump biss gidba assoluta. Veru, huwa l-bażi prinċipali, imma dawk fl-aħħar mill-aħħar. Huma l-maġġoranza tal-Amerika, il-bojat u ġifieri x'ti pretendi. Le, mhux hekk. Issa jidher ċar li eżempju sa fejna fien ġiex partiti ġewwa Malta appoġġjaw kienu l-Biden. L-settem MPs li kellna riedu l-Biden għax qalu da insomma għandu l-valuri tagħna u hekk issa ħallehom mbagħad jgħidlu kontra l-abort huma di. Dan għadu kif ta' maħfra presidenzjali lil libnu li huwa akkużat fuq frodi ta' taxxa u li żamm armi mhux skont il-liġi. Ftit ilu Biden qal li mhux ħajuża l-poteri tiegħu biex insomma jagħti maħfra lil libnu. Meta tara da kollu int? Tara ipokrizija, u speċjalment dawk li Malta jorganizzaw il-protesti fuq ir-rule of law jekk ma nislux kelma waħda fuq da. Għax Allah ħares għamela Trump di. Jew Joseph Muscat ukoll biex ngħidu kollox. Ġifieri biex tara l-ipokrizija qabel l-elezzjoni kulħadd jgħid kollox biex jitlgħu biex jerbaħ il-voti. Mbagħad wara l-elezzjoni wara li m'għandux jitlef ġifieri dan qabad u għamelek. Ġifieri kulħadd jgħid fuq Trump, kulħadd jgħid li Trump kriminal u Trump huwa kontra d-demokrazija u Trump u x'nafjena insomma u mbagħad biex tara Biden għamel literalment l-istess ħaġa li kien ilu jgħid li mhux se jagħmel u mbagħad għamilha ġifieri mhux talli għamilha talli gideb li mhux se jagħmilha. Ma insomma, semmej dal-punt ta' dawn l-MPs Maltin illi appoġġjaw kollha Alla jbierek il-Kamala Harris. Issa jekk tistaqsi li xi ħadd bħal Daniel Attard li nsellimlu minn hawn. Jekk vera jappoġġja l-Kamala Harris għandi dubji serji, naħseb iżjed qala biex jagħti qudiem il-medja ma insomma, ma dak biss jaf. Imma tnissaponi. Kulħadd jibża jieħu l-pożizzjoni tal-konservattiv. Għaliex issib dawn l-attakki minn dawn in-nies wawk illi jittabelawk faxxistu daw u x'nafjena, imma bir-rispett kollu naħseb illum jiena u l-Maltin u l-Awċejn kważi kollha. L-ewwel nies jindunaw u jippreferu li politiku ikun ġenwin u autentiku
U jgħid illi jippreferi lil Trump minn Harris. Milli dan id-diskors kollu biex ta' parsi tajbin qodem il-medja. Dali semmejna daqsxejn l-ewwel ukoll fuq il-Partit Nazzjonalista, ħalli nerġgħu nduru daqsxejn fuq. Jien meta raj dawk ma tkazajx li forsi għalkemm jien bħalek naħseb tal-Labor iktar jaqblu ma' Trump milli ma' dik. Però jien li jinkwitani lin-nazzjonalisti konvinti kważi li Biden kien l-aħjar għażla. Ma jinkax da suppost partit li da. Huwa partit nazzjonalist. Nazzjonalist suppost, u kważi kol ħaġa nazzjonalista da sar joboda. Hemm ħafna li nista' ngħid onestament. Imma hija ħasra kbira u x'ax inti għandek dawn ħanerġa' nsemmi dan il-punt ta' Malta. Trump rebaħ. Għax kien l-uniku kandidat miż-żewġ għażliet illi kien juri illi jħobb il-pajjiżu, kien patriot. Illi kellu bażi ta' patriotti illi appoġġjaw waħda mir-raġunijiet prinċipali minħabba l-imħabba illi juri illi għandu għall-pajjiż. Issa, Partit Nazzjonalista. Letteralment qiegħda fl-isem nazzjonalist, inti għandek turi, inti trid turi illi tħobb il-pajjiż, u ma jistax ikollok Partit Nazzjonalista illi ma jurix din l-imħabba u li ma jridx jibiddel l-affarijiet u li jrid jibqa' fl-status quo minus il-korruzzjoni. U hija redikola u niġi flustert ħafna meta nitkellem fuq dawn l-affarijiet, għax kemm jgħaddu l-ħsibijiet minn moħħi. Eżatt, in-nies jgħiduli pereżempju darba ktibt artiklu titled The Problem with the PN. U n-nies ikkritikawni għax jien għamilt artiklu fuq il-PN u mhux fuq il-Labor, imma bir-rispett kollu l-ewwel nies jiena naf x'għandi fuq xi xirrid nikteb u m'għandix nikteb. Fuq il-Labor kemm il-darba nikkritikhom u kulħadd jaf x'inhu l-opinjoni tiegħi fuq il-Labor. Imma bil-Partit Nazzjonalista ninsab ħafna żied disappuntat. Għaliex dawn l-idejat li suppost għandu jkollu ma jagħmelhomx hu, ħafna nies jiġi m'għandix dubju inti pali u ħafna eluf ta' Maltin u ma tal-istess ħsieb. Xtaqbad ngħid. Le, mhux hemm bagħad jgħidu għax ivvutaw l-estrem, hekk hemm m'intix tagħti alternattiva. Mela x'inhu? Mela. Issa, inti ovvjament Trump ħajħu l-uffiċċju f'Jannar. Minn fiex ħinrebaħ sadik kien hemm daqsxejn bidliet radikali, speċi l-Amerika approvat li l-missili tagħha jintużaw ġewwa Russja, l-Ingilterra għamlu l-istess, reġgħet tfaqqad gwerra wkoll isa fis-Sirja, l-Iżrael. Taħseb li Biden, insomma, u n-nista madwaru qed jagħmlu minn kollox biex f'Jannar ituħ hard time enormi biex da jipprova jkun jagħmel id-dinja. Hekk jidher imma ovvjament huma biss jafu, imma għajmin mill-lenti tiegħi is-sens komuni jekk jgħid li jisma' dan it-terminu tiegħu ħajjispiċċa Biden. Issa ħajjispiċċa January 20th. Kemm fadallu? 10 U dil-gwerra qed tkompli teskala minħabba dawn il-miżuri. Issa kieku jiena ma nafx issa dal jgħid l-sens komuni, kieku jiena qiegħed fil-pożizzjoni ta' Biden. Inħalli mezz sabiex il-viżjoni u l-idejat li għandu il-President elett f'dan il-każ Trump nara li nagħmel minn kollox biex ma nisfrattax il-pjan li għandu Donald Trump għax mill-aħħar in-nies eleġġew il-Trump. Issa sakemm mhux għal affarijiet essenzjali biss m'għandux jindaħal fiha din Biden, issa naraw ir-Russja, ovvjament ir-Russja tista' tgħid biha. Soldati mill-Korea ta' fuq ġewwa r-Russja kull jumejn nara li Putin qiegħed jeddet u jeddet ġifieri. Issa l-interpretazzjoni tiegħi jekk tgħid li issa ma nafx ngħidlek eżattament imma naħseb min jista' jevalwa kulħadd l-istess ħaġa jgħid. Mela, l-aħħar domanda inti x'tixtieq tara f'pajjiżna biex nerġgħu niġu verament dak il-pajjiż għalkemm int għadek żgħir, jien niftakarna iktar fejn kien hawn paċi u tranquillità tista' tgħid li vera konna lejra tad-dinja f'ħafna affarijiet. Jien din dejjem ngħid. Etta darbtej u ħanibqa' ngħidha sama pajjiżna jieħu dik li ħaqqu. Aħna pajjiżna għandu l-elementi kollha biex ikun verament ġifieri dijamant f'nofs il-Mediterran. L-istorja tagħna jiġu t-turista u jitpaxxjaw biha.
l-elementi ġifieri ta' gburija b'pajjiżek trid toħroġ iżjed. Il-poplu tagħna naħseb li iżjed poplu uniku fl-Unjoni Ewropea żgur almenu. Nies il-Maltin huma nies ta' rieda tajba. Imma il-partiġjanizmu sfortunatament u l-lejaltà lejn il-politikanti u mhux il-lejaltà tal-politikanti lejn in-nies, sfortunatament ikkorrompiet l-imħuħ ta' ħafna nies. Jien l-iżjed ħaġa li nemmen li hawn bżonn biex pajjiżna jieħu r-ruħ huwa li ikun hawn viżjoni, ikun hawn riformi li hawn bżonn, imma fl-aħħar mill-aħħar biex isir dan kollu bl-aħjar mod irid jinqered il-partiġjaniżmu. Partiġjaniżmu ħassib kullimkien f'kull pajjiż, hawnhekk sfortunatament għandna livell estrem ta' partiġjaniżmu, u ma jistax ikun il-pajjiżna jibqa' sejjer f'di triq. Għax spiċċajna pajjiż bla ambizzjoni, ma nafux fejn nixtiequ nieħdu dan il-pajjiż u verament wasal iż-żmien illi jiġi xi ħadd u jgħid isma' ma jistax ikun li nibqgħu sejrin hekk għandna bżonn oppożizzjoni organizzata konkreta kontra l-partiti partiġjani biex fl-aħħar mill-aħħar Malta terġa' tkun lura tal-Maltin u mhux tal-partiti partiġjani. Mela, Mirko, nirringrazzjak ħafna x'kienet diskussjoni interessanti verament u nispara l-qoddim ikonna ċans nerġgħu nintaqgħu u niddiskutu x-xies li jkunu relatati ma' dak iż-żmien. Grazzi ħafna Malcolm, napprezza ħafna l-istedina. Nirringrazzjakom tal-li kontu magħna llejla u nħeġġixkom tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.